Marco Bonnici, il-President tal-Union tal-Għalliema l-MUT, ikkonferma li fin-negozjati għal-ftehim kollettiv il-ġdid tal-MCAST qed jitolbu lill-amministrazzjoni tal-kulleġġ il-ħażejjed ta' €400 għal kull karta ta' risit li jkun hemm. It-taħdiet dwar il-ftehim settorjali bejn l-MUT u l-Gvern jinsabu wefqin wara li l-Union għamlet talbiet li mhumiex aċċettabbli għall-amministrazzjoni pubblika. Dan kif ikkonfermat mis-Segretarju Permanenti fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Dr. Joyce Cassar li responsabbli wkoll mit-taqsima tra azzjonijiet industrijali u s-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għall-Edukazzjoni Matthew Vella. Meta Bonnici ġie mistoqsi minn One News dwar din it-talba it-tlieta filgħodu u anke li l-amministrazzjoni qalet li għandha din it-talba bil-miktub għall-ewwel beda jdur mal-lewża. Mela, dak li qed tagħmel l-amministrazzjoni huwa li qed taqla proposti barra mill-kuntest tagħhom. Imbagħad erġajna saqsejni ħal darb'oħra u hawnhekk Marco Bonnici ikkonferma din il-proposta li qed tagħmel il-Union immexxiha minnu. Ma vera għamiltu din it-talba? It-talbiet hemm kienu u t-talbiet hemm kollha qegħdin. One News staqsa lil Bonnici barra l-Ministeru tal-Edukazzjoni f'Belt is-Sebħ fejn saret protesta mill-MUT. Preżenti għal din il-protesta kien hemm numru ta' letturi flimkien ma' numru żgħir ta' studenti. Din il-protesta saret fi sfond li s'issa qatt m'hemmx qbil dwar il-ftehim settorjali ġdid fejn l-Union ukoll intalbet tirtira l-azzjonijiet li qed tieħu li b'mod speċifiku qed jaffettwaw il-perkors edukattiv tal-istudenti. Bil-Gvern jgħid li hu dritt ta' kull student li jgħix ħajtu b'mod seren waqt li jingħata edukazzjoni ta' kwalità. Fl-aħħar ħarġa tagħha il-Gazzetta illum irrapportat li l-kulleġġ qed jipproponi allowance annwali ta' €4,000 għal senior lecturers tu. B'dan l-allowance se jsir bil-qudiem ta' €8,000 li kopri s-sena li fiha ma ġiex iffirmat il-ftehim. Intqal li n-negozjati ilhom għaddejjin minn April tal-2022 u kien hemm aktar minn 70 laqgħa fost oħrajn kien qbil fuq punti bħal dawk fit-tneħħija tas-sigħat ewlenin u tnaqqis tal-ġimgħat tal-qari tas-semestru minn 16 għal 15. Bosta talbiet li għamlet l-MUT għadhom mhux solvuti minħabba li kienu deskritti bħala mhux sostenibbli. Sanittant fl-aħħar jiem, il-Prim Ministru Robert Abela kien wieġeb hekk lill-ġurnalisti dwar din is-sitwazzjoni. Jien ma nistax naċċetta illi dawk li jbatu minn tilwima industrijali ikunu l-istudenti. Jiġifieri li dak il-persuni li jiġu l-iktar impattati mill-miżuri ta' azzjoni industrijali huma dawk li huma kompletament innoċenti f'din il-kwistjoni. Hawnhekk għandek dibattitu industrijali bejn il-Gvern fuq naħa waħda u l-letturi, l-Union li tirrappreżenta l-letturi fuq naħa l-oħra dwar kemm għandhom ikunu żidiet li qed nofru huma b'saħħithom ħafna.